Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech din il-ġimgħa ppreżenta numru ta' proposti li se jgħinu direttament liż-żgħażagħ u lill-istudenti. Dan hekk kif gvern ġdid nazzjonalista se jkun kommess li ż-żgħażagħ kollha Maltin u għawċin minn 16 sa 21 sena jingħataw voucher ta' €500 li bih immorru b'tala kulturali jew edukattiva fl-Ewropa. Proposta ta' Bernard Grech li ntlaqtet tajjeb partikolarment mill-istudenti. Jien naħseb li hija idea tajba, speċjalment għall-istudenti u għaż-żgħażagħ jgħinu ħafna biex isifel barra minn Malta jagħtu opportunitajiet biex anke tara affarijiet differenti, kulturi differenti. The travel vouchers are very good. We can go abroad and start enjoying time with our friends, family. And we get to explore new cultures as well. So I think it's good for everyone. Good for students to go abroad and study and stuff, to know other cultures. Naħseb li hija proposta tajba huwa pass il qudiem għaż-żgħażagħ, ġifieri naħseb hija pass f'direzzjoni tajba. Giving students the opportunity to go abroad and experience different cultures, I think it's essential to their growth and development. Metanet News taqsa fuq proposta oħra li ġiet preżentata mill-Partit Nazzjonalista rigward iż-żieda ta' 25% fl-istipendju minflok 10% kif propona l-Gvern, anke hawn huwa ċar li din il-proposta qed tintlaqa b'mod tajjeb ħafna. Il-Partit Nazzjonalista se jipproponi li jżid l-istipendji b'mod b'saħħtu, partikolarment l-għajnuniet tal-professjonijiet l-aktar meħtieġa bħal infermiera, għalliema, social workers, care workers u diversi oħrajn. Naħseb li ħaġa tajba u għax li bħala studenti li ma naħdmux u hekk ikollna bżonn aktar flus għal-ħajja tiġi hawnhekk bil-karozza u hekk kollok naqra aktar. Naħseb li hija idea tajba. Speċjalment ħabba eżempju li kollok tixtri bżonn xi kodba jew affarijiet tal-iskola. Ġifieri minn dak l-aspett naħseb li kienet idea tajba. Tara pożittiva. Iviva. I think we all needed this extra student grant and the stipend to increase. I think it would be good for everyone else. So. Fil-Parlament il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech saħaq li dan huwa possibbli grazzi għal Partit Nazzjonalista li se joffri viżjoni ta' futur b'viżjoni fejn kulħadd igawdi minn kwalità ta' ħajja aħjar. Desiree Grech għal Net News.